Ftit jaħsbu jew jagħtu każ b'dak li hemm mistur taħt it-toroq u l-pjazzezz tagħna, speċjalment meta wieħed jitkellem fuq l-ibliet u rħula antiki li ma ssawru tul is-snin u anke kien hemm żmien fejn dawn sfortunatament intilfu jew ġarbu ħsarat u ma reġgħux ġew utilizzati kif suppost. Żorna l-belt tal-Birgu fejn rajna dak li l-Alter Aqua Cottonera Reservoir Trail, esperjenza immersiva li tieħdok fuq vjaġġ affaxxinanti tul il-wirt tal-ilma moħbi tal-Kottonera qed toffri lil dawk kurjużi li jiskopruha. Dan il-proġett ikkonsisti f'applikazzjoni u mappa interattiva li kif tinnaviga magħha tul it-toroq tal-Birgu tinkixef l-istorja rikka u l-inġenerija innovattiva wara dawn il-ġibjuni li ħafna minnhom imorru lura żmien tal-Ordni ta' San Ġwan u l-perjodu Brittaniku u sawru l-istorja tal-Kottonera. Dawn il-ġibjuni ma kinux biss kruċjali għal ħżin tal-ilma u għal kontroll tal-arar iżda kellhom ukoll irwol vitali fis-sosten tal-popolazzjoni lokali u tal-attivitajiet marittimi. Tkellimna ma' Aron Kutajjar mill-Aġenzija tal-Enerġija u l-Ilma fejn qalilna fuq dan il-proġett u l-ġibjuni li hemm aċċessibbli permezz ta' din l-app. Dan il-proġett li huwa l-Alter Aqua li sar mill-Energy and Water Agency mal-Global Water Partnership. Għamilna dan il-proġett u ħloqna trek fejn in-nies jistgħu jitlu u jaraw din it-trek b'lepp u jistgħu jaraw il-ġibjuni li hawn ovvjament taħt l-art ġewwa l-Birgu. Dawn il-ġibjuni ma tistax tarahom b'għajnejk għax huma magħluqin, però b'din l-app in-nies jistgħu jaraw dawn il-ġibjuni u hemm anke ritratti ta' dawn l-istess ġibjuni. Kutajjar spjegana kif taħdem din-l-app tal-proġett tal-Alter Aqua. Hemm ħafna informazzjoni fuq din l-app u nħeġġeġ il-pubbliku biex jidħlu jiġu hawnhekk anke din it-trail tieħu madwar 40 sa siegħa ġifieri bil-mixi u n-nies ikunu jistgħu igawdu u jieħdu l-informazzjoni permezz ta' din l-app li aħna qegħdin nipprovdu.